63% tan-nisa f'Malta esperjenzaw xi forma ta' fastidju sesswali mill-età tenera ta' 15-il sena. Filwaqt li fl-Ewropa kien hemm aktar minn 90 miljun mara li għaddiet minn din it-trawma fuq il-post tax-xogħol. Minkejja li dan in-numru huwa xokkanti, huma biss ftit nisa li jitkellmu filwaqt li 35% tal-vittmi jżommhom f'ommhom midbuq. Dan ġie żvelat waqt konferenza organizzata mill-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tal-Mara li għaliha kien hemm preżenti l-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli. Dottor Dalli saħqet li l-Gvern huwa impenjat li jikkumbatt il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru, inkluż il-fastidju sesswali, illi f'Malta dan huwa meqjus bħala reat kriminali. L-avukat Lara Dimitrijevic qalet li huwa evidenti li l-ogħla numru ta' vittmi li esperjenzaw fastidju sesswali fuq il-post tax-xogħol huwa nisa li għandhom edukazzjoni terzjarja. Skont ir-rapport maħruġ mill-Aġenzija ta' Drittijiet Fondamentali jingħad illi 75% tan-nisa li rrapportaw każ ta' fastidju sesswali jinsabu f'kariga għolja fit-tmexxija tal-kumpanija, filwaqt li 74% jokkupaw kariga professjonali. Interessanti l-fatt li l-istess statistika turi li l-fastidju sesswali jaffettwa wkoll nisa li qatt ma ħadmu. Dan hekk kif jirriżulta li 44% irrapportaw li għaddew minn xi tip jew forma ta' fastidju sesswali. Minkejja qed titqajjem kuxjenza dwar din ir-realtà f'pajjiżna, ċifri mill-EUROBAROMETER juru li 46% tal-poplu Malti jemmen li meta mara tmur tirrapporta forma ta' fastidju sesswali tkun qed tasaġera, mentri fl-Iżvezja huma biss 8% li jagħtu tort lill-vittma. Sfortunatament ċifri ta' din ix-xorti xejn ma jagħmlu tajjeb għall-vittmi għax minflok ma jmorru jirrapportaw jispiċċaw iżommu kollox ġo fihom minħabba l-biża li ma jitwemmnux minn min ikun qed jirċievi r-rapport. Min ċifri li kiseb One News mit-Tribunal Industrijali jirriżulta mill-2015 sal-2017 kien hemm biss każ wieħed ta' fastidju sesswali fuq il-post tax-xogħol.